Ammissjoni għal darba darbtejn minħatt li fid-deputat Prim Ministru Chris Fearn innifsu li mit-tliet sptarijiet li fdajna fidejn Steward l-unika wieħed li qiegħed b'xi mod jiffunzjona huwa dak Tawdex. Fejn tidħol Steward Healthcare huwa ċari li s-servizz li jingħata fl-Isptar Ġenerali Tawdex huwa servizz mediku tajjeb ħafna. Rigward Steward diġà semmejt, ma nafx għalfejn tgħid li hemm 500 ruħ jistennew kuljum. Chris Fearn kien qed iwieġeb mistoqsijiet dwar il-konċessjoni skandaluża ta' 3 sptarijiet tal-Maltin lil Steward, iżda wara l-falliment totali ta' Steward fit-tmexxija ta' 3 sptarijiet, Fearn għażel li jinjora kompletament il-fatt li l-Gvern tal-Labor reħa minn idejh ukoll l-isptar Karen Grech u dak ta' St. Luke's, sptarijiet li llum jinsabu fi stat tal-biki. Kull darba li l-ġurnalisti jistaqsu dwar id-dil skandalus tal-isptarijiet, Robert Abela u l-Ministri tiegħu jaraw kif jiżvijaw jew iqarqu u fl-aħħar iduru dejjem fuq il-kawża li fetaħ id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija. F'ammissjoni ċara li l-istess Gvern Laburista li seraq minn ħalq il-Maltin l-isptarijiet biex tom lil Steward f'konċessjoni skandaluża, issa qed jistenna li tkun kawża miftuħa minn deputat nazzjonalista li solvilu l-problemi. Il-kwistjonijiet li hemm huma kwistjonijiet aktar ta' bażi ta' natura legali u ta' natura kontrattwali li daw xi wħud minnhom qegħdin anke fil-qrati u allura fejn hemm kwistjonijiet li huma għaddejjin fil-qrati nistennew l-eżitu tal dak li għaddej fil-qrati qabel ma nkunu nistgħu nieħdu l-passijiet li jmiss. Net News taqsa għaliex il-Gvern qed jibqa' mċappas f'dal kuntratt li għalih il-ħaddiem Malti qed jippompja il-miljuni mit-taxxi meta fl-istess waqt l-Isptar Mater Dei qed jara mal-500 persuna kuljum fl-outpatients u meta allura il-flus qed noħorġu setgħu intefqu b'mod ferm aktar aqli. Iżda Chris Fearn għażel li jilagħba li ma femx il-mistoqsija tagħna. Ma nafx għalfejn tgħid li hemm 500 ruħ jistennew kuljum. Ma jirriżultalix li f'Għawdex ikun hemm 500 ruħ jistennew kuljum. Intant Chris Fearn ma weġibx lanqas kif se jsolvi l-problemi kbar li hemm ta' nuqqas ta' riżorsi umani fil-qasam tas-saħħa meta pajjiżna għandu nuqqas kbir ta' infermiera, psychologists u social workers fost l-oħrajn.